Stħarriġ xjentifiku fost il-Maltin sab illi fil-waqt li l-maġġoranza assoluta jkunu entużjasti ferm għal-miliet u dan għal fihom sens ta' tama u kuntentizza, dawk li qalu li jġbilhom diqa stqarru dan għaliex jiftakru f'persuni li jkunu tilfu f'dan iż-żmien partikolari. L-istħarriġ li sar mill-istatistiku l-professur Vincent Marmara ġie preżentat waqt il-programm Illuma Stef fuq Television Malta. Fil-preżentazzjoni tiegħu il-professur Marmara qal li meta mistoqsija kemm iħobbu l-miliet minn 1 sa 5, il-maġġoranza assoluta aktar minn 60% wieġbu li jħobbu ħafna. Il-miżżewġin jew dawk li jgħixu flimkien kienu fost dawk l-aktar entużjasti għall-miliet. Lanqas li jistennew kienu persuni li sseparaw jew iddivorzjaw jew dawk illi romlu. Gejna hawnhekk nerġgħu naqdu ftit fil-kunċett tal-familja fejn aħna nafu wkoll anke fuq diversi surveys oħra li nkun qed nagħmel. Il-familja l-iktar ħaġa importanti għall-poplu, m'hemmx ġubiġi meta wieħed janalizza u jqabbel ma' diversi affarijiet oħrajn. Fost dawk li qalu li l-miliet jiġibilhom ċertu kuntentizza kbira jew kellha kuntentizza, again, wieħed jerġa' jara żmien li qadni mal-familja. L-etajiet l-aktar li jħobbu l-miliet huma dawk ta' bejn is-16 u l-25 sena, bl-entużjażmu imajna ftit sakemm jerġa' jiżdied fost dawk li għandhom aktar minn 66 sena. Nofs il-persuni lanqas li jħobbu l-miliet qalu li r-raġuni prinċipali għal dan hija li jfakkarhom f'esperjenzi ħżiena, ma' terz qalu li jġibilhom id-dwejjaq u 10% jdejjaqhom għax sar kummerċjali żejjed. Dawk li qalu li l-miliet għalihom ma jagħmilx differenza qalu li r-raġuni għal dan hija li l-miliet hija ġurnata bħall oħrajn. Intervistat fuq l-istess programm kien hemm il-psikjatra Anton Grek illi nnota kif il-maġġoranza tal-poplu li qalet li l-miliet iġbilhom ferħ għandha taħseb fil-minoranza illi għal raġunijiet diversi il-miliet għalihom huwa żmien ta' dieqa. Però il-maġġoranza trid taħseb f'dawk il-minoranza li għalihom waqt li huma ferħanin għalihom iġib dwejja. U l-iktar dwejja għal minnu ħassu waħdu, ġifiri huwa sta għalina li aħna nifirħu naħsbu f'ħaddieħor. Fuq in-naħa l-oħra tal-ispettru, dawk l-aktar li jkunu jistennew il-miliet qalu li r-raġuni ewlenija hija l-għaqda mal-familja u l-ħbieb, l-attivitajiet li jkunu organizzati u l-atmosfera li jġib miegħu kif ukoll li minnu nnifsu iġibilhom il-ferħ. L-istess tħarriġ indaga l-emozzjonijiet fi żmien il-miliet. Minn 5 skaluni bejn kuntent ħafna u mdejjaq ħafna, il-maġġoranza jew 46% qalu li jagħmilhom kuntenti, terz qalu li jagħmilhom kuntenti ħafna. B'kollox kienu biss 5% li wieġbu li jagħmilhom mdejqin jew mdejqin ħafna. Dawk li qalu li jagħmilhom kuntenti attribwew dan għall-laqda li qalu iġib mal-familja. Min-naħa l-oħra, dawk li qalu li l-miliet għalihom iġib miegħu ħafna dwejja qalu li dan huwa minħabba li f'dawn iż-żminijiet ta' festi mitulhom xi qraba jew ħbieb.